Ġimgħa eżatt qabel id-diskors tal-budget il-Prim Ministru Roberta Bela ltaqgħu wkoll mar-rappreżentanti tal-Kamra tal-Kummerċ. F'Kastilja l-Prim Ministru tkellem dwar l-importanza ta' dialogu, speċjalment f'dawn iż-żminijiet. Tenna wkoll id-dialogu bejn il-Gvern immexxi minnu u l-Kamra tal-Kummerċ qatt ma qatta' u fakkar kif ftit tal-ġimgħat ilu l-Gvern nieda l-viżjoni ekonomika tiegħu fl-laqgħa tal-Kabinett li seħħet propju fil-Kamra tal-Kummerċ. Min-naħa tiegħu il-President tal-Kamra tal-Kummerċ il-Peri David Xwiereb ippreżenta d-dokument qabel il-budget li fih aktar minn 120 proposta fuq diversi setturi ewlenin. Xwiereb spjega wkoll li l-Kamra tal-Kummerċ tixtieq li l-Gvern permezz tas-sitwazzjoni preżenti tal-pandemija ifassal budget li jkompli jsaħħaħ is-sostenibilità tal-ekonomija tal-pajjiż. Xwiereb tkellem ukoll dwar l-importanza tal-governanza tajba. Il-Prim Ministru laqgħa dan u sostna li dan is-suġġett huwa importanti għall-Gvern immexxi minnu. Il-Prim Ministru Abela laqgħa wkoll il-kummenti ta' sit awtorevoli politiko dwar il-miżuri li għandu kif ressaq il-Gvern li ma' miżuri ġew milquha wkoll mill-Kummissjoni Venezja. Kelli l-opportunità rajt politiku xi kummenta fuq pajjiżna li normalment huwa kritiku immens ta' pajjiżna, iżda llum l-aħbar li rajt fuq ir-riformi li għamilna fil-governanza kienet vera sabiħa l-mod il-kummenti li għamel. L-unika kritika ċkejkna li għamlilna kien li għaġġilna biex nagħmlu dawn ir-riformi. Dak huwa l-mod kif jaħdem dan il-Gvern. Mhux jaġġel ma jitfax problemi taħt it-tapis ejja naħdmu. Fl-oħra mal-Union ħaddiema maqudin il-Prim Ministru Abela tena li l-UHM u l-Gvern għandhom iħabbtu fuq l-istess naħa dik ta' ruħ soċjali. Il-Prim Ministru sostna li l-Gvern huwa kommess li jkompli jtejjeb il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema. Dr. Abela tkellem ukoll fuq il-ħlas ugwali għall-istess tip ta' xogħol. Tenna li dinja waħda mill-ħafna binarji ta' ħidma li qed jaħdem fuq għall-Gvern, madankollu sostna li bl-ekonomija b'saħħitha Malta rnexxielha tibqa' għaddejja. Kompla jispjega li bl-ekonomija b'saħħitha tista' tkompli tgħin fil-miżuri. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-UHM Joseph Vella ippreżenta d-dokument ta' qabel il-budget tal-UHM. Spjega li dan id-dokument fih 89 proposta fuq numru ta' setturi fosthom l-ekonomija, ix-xogħol, persuni b'diżabilità u s-saħħa.